Il-Gvern tal-Labor se jkollu rekord dinji l-ewwel pajjiż li se jidħol fil-Guinness Book of Records bħala l-uniku stat illi se jippermetti abort sa' 9 xahar ta' tqala. Dan qalu l-professur tal-liġi Kevin Aquilina f'artiklu fil-ġurnal The Malta Independent fejn spjega kif permezz tal-abbozz tal-liġi numru 28 tal-2022 ippubblikat fil-Gazzetta tal-Gvern, il-Prim Ministru se jkun qed jillegalizza l-abort mill-bib ta' wara. Il-professur Aquilina saħaq illi fil-waqt li l-Gvern qed jiġħad u qed jgħid li l-għana ewlieni wara din il-liġi huwa li jsalva l-ħajja tagħhom meta jkun hemm komplikazzjonijiet serji fit-tqala, il-Gvern irid li ċ-ċittadin jemmen illi kull ma huwa jagħmel huwa illi jsaħħaħ b'mod legali prassi li t-tobba ilhom jagħmlu. Madankollu Kevin Aquilina saħaq illi l-kliem ta' din il-liġi qed jindika mod ieħor. Dan kif fil-liġi jingħad illi terminazzjoni ta' tqala issir jew jekk il-ħajja tal-mara tkun friskju iżda anke saħħitha. Dan ifisser illi il-proposta tal-Gvern qed tiddistingwi bejn ħajja u saħħa. Kevin Aquilina spjega li hemm diversi każi ta' kif saħħet mara li għandha tarbija f'ġufa tkun friskju, iżda ma tkunx ta' deddida l-ħajjitha. U huwa hawn fejn l-emenda tal-Gvern toħloq problemi. Bl-abort qed jidħol mill-bib ta' wara. U għas-saħaq illi jekk il-Gvern ikun onest u jammetti dak illi qed jagħmel ikun qed jevita n-nofs veritajiet illi qed jippreżenta lill-poplu. U jisħaq illi l-liġi tippermetti l-qtil tal-embrijun jew il-fetu jekk ikun ta' inkonvenjent tal-mara. Aquilina sostna illi b'tali liġi li jrid jimplementa l-Gvern la darba mara tqila tkun qed issofri minn depressjoni temporanja jew stress jew rimors li nqabdet qila jew sansitra tirrealizza li m'għandix biżejjed flus biex trabbi wilt biex ma tpoġġix saħħitha friskju fid-9 xahar ta' tqala tista' tiddeċiedi illi tagħmel terminazzjoni tagħha. Minkejja illi t-tarbija tista' titwieled u tgħix sansitra ma' 7 xahar ta' tqala. Kevin Aquilina insista illi b'tali liġi il-Gvern jista' jiftaħar bil-fatt illi Malta hija l-ewwel stat membru Ewropew illi qed iddaħħal l-abort fuq it-trabi fil-ġuf ta' 9 xhur.